Is-settur pubbliku tas-saħħa jinsab taħt ħafna pressjoni u jekk is-sitwazzjoni ta' żieda fil-popolazzjoni se tibqa' ma tiġix indirizzata, din il-kriżi se tibqa' tigrava. Kien hemm din id-dikjarazzjoni li għamel l-editorjal tat-Times of Malta tal-erba'. Dawn wara li bosta pazjenti ilmentaw li mhux qed jieħdu l-kura meħtieġa fil-ħin, waqt li dawk li jeħtieġu operazzjoni urġenti qed jitħallew jistennew għal tal-anqas 3 ijiem. Spazji oħra fl-isptar bħal kulluturi, kmamar fejn il-pazjenti soltu jistennew, libreriji kif ukoll il-kantin qed jispiċċaw jintużaw bħala wards hekk kif ma hemmx biżejjed spazju fejn joqogħdu l-pazjenti. L-editorjal kompla jgħid li d-Dipartiment tal-Emerġenza jinsab fi kriżi oħra hekk kif pazjenti li jmorru f'dan id-dipartiment qed ikollhom jistennew għal iktar minn 10 sigħat sabiex jingħataw is-servizz. Dawn, kompla jgħid l-editorjal, huma kollha sintomi ta' settur tas-saħħa li jinsab taħt pressjoni kbira, sitwazzjoni li bosta u bir-raġun iqisu bħala inaċċettabbli. Però s-settur tas-saħħa mhux l-unika settur li spiċċaw f'dan l-istat, kif is-settur soċjali qed jispiċċa jbagħti il-konsegwenzi wara li dawk li jingħataw permess biex jitilqu mill-isptar qed jażlu li jibqgħu hemm għax jekk jitilqu m'għandhomx garanziji li se jirċievu l-għajnuna adekwata mid-djar tagħhom. Fl-editorjal ġie spjegat ukoll kif il-pubbliku jistenna li hu jingħata servizz tal-li jħallas it-taxxa, però dawn qed jaraw kif mijiet ta' miljuni ta' flus li ħallsu f'taxxi spiċċaw inħlew fi proġetti falluti waqt li s-servizz tas-saħħa baqa' dejjem sejjer lura. L-editorjal ikkonkluda jgħid li l-poplu Malti ftit li xejn għadu jafdan il-gvern ta' Robert Sabela sabiex jipprovdi servizz ta' saħħa adekwat hekk kif sena wara oħra kompla juża b'mod irresponsabbli flus il-poplu.